Fil-programm tagħna Paqpaq tul is-snin segwejna numru ta' proġetti interessanti immens. U llum jibda wieħed minn dawn il-proġetti miegħi għandi Adrian Vella qudiemna qed taraw Harley Davidson naraw tistgħu timmaġinaw x'ġej. Adrian, tieni daqsxejn background ta' dan il-mutur partikolari l-ewwel. Mela, eżatt, Antonio, dan il-motur huwa Harley WL. Beda joħroġ mill-Harley fil-1932 u baqa joħroġ sa 1973, ġifieri kważi 40 sena. 40 years of this bike. Bħala magna għandu magna flathead. Il-motur li għandna hawnhekk qudiemna huwa ta' 1941. Huwa W ta' 1941 illum għandu 77 sena. Il-motur għadda ovvjament bil-istorja 77 sena għadda minn ħafna stejjer f'ħajtu. Naf illi at a certain point mill-marki li għandu fuq il-motur sapruħu l-Libja. Mbagħad eventwalment sapruħu Holland, minn Holland spiċċa Malta. Jista' jkun illi dal-motur serva fil-pulizija, fil-fatt meta kien għand il-Libjani jew pajjiżi Arab. Bħala magna hija magna 750cc flathead li l-Amerikani jsibu għal 45 inch, għax ovvjament 45 inch hija 750cc. Hija side valve, magna ġifieri valves qegħdin ma' ġenb il-piston, and it is a high compression għal dak iż-żmien, a high compression engine. Fil-fatt l-L fil-WL refers to high compression engine. So, L-istat li qiegħed fih. L-istat li qiegħed fih huwa stat illi jintuża l-motur. So, ġifieri jistartja, jinstaq, jiena rajtni ġejbih soqtu hawnhekk, però il-kulur tiegħu mhuwiex kulur li huwa ta' 1941, li ħareġ fil-1941. Ir-roti mhumiex ta' dak l-epoka ma kienx joħroġ bil-white walls. U il-magna ovvjament għandha bżonn ftit love and care illum il-ġurnata, anke l-gearbox. Ġifieri l-iskop ta' din restoration mhuwiex li nagħmlu l-motur jidher ġdid, però huwa li nagħmlu l-motur reliable, intuħ kulur ta' żmien tiegħu u nduru l-affarijiet li hemm bżonn. Ġifieri pereżempju l-ewwel kon qegħdin nitkellmu fuq il-chrome tiegħu jekk għandu xi difetti fil-chrome hemm ħajbqgħu, mhuwiex l-iskop tagħna li nneħħuhom. Ovvjament darba jibda jiżarma u daħħa jiżarma kompletament, jista' jkun hemm forsi xi sorpriżi li wieħed ma jistennihom. Jiena anzi qed nistenna l-sorpriżi jkunu ftit. Mhux li jekk ikunx hemm sorpriżi, ġifieri. Però il-magna tiżarma jinbidlu s-seals għaliex ovvjament jagħmlu ftit ta' żejt illum il-ġurnata. U we take it as we go along, ġifieri li hemm bżonn nagħmluh biex nagħmlu l-motur reliable u jekk inti tkun trid tiddur dawra bih taqbad u tgħid bad tlajt fuq u startja u taf li tarġa' lura d-dar bih. Jiena kont ħanazzar dan ipprova nsuq, imma għandu metodu ta' sewqan partikolari ħafna u xek. Iva, fil-fatt għandu dak li ngħidulu suicide shifter, ġifieri l-gerijiet qegħdin on the right hand side taqlibhom bidejk fih 3 gears, għandu first, neutral, second u third. Right? Il-clutch huwa tħadmu b'saqajk tal-lemin, il-gas bil-blit tal-lemin, il-brake ta' qudiem blit tal-lemin u għandek ukoll fuq din naħa li huwa it-timing tal-magna. Però daka tużaħ biss normalment biex tistartja l-motur. Tirritardja l-magna u mbagħad meta inti tkun qed issuq tħallih mod avvanzat. Ġifieri jekk tara fuq din naħa tara id-distributor qed idur. Iva, it is a mental workout, illa li xekk inti tkun qed issuq moturi normali. Ovvjament anke jekk joħroġlok xi ħadd minn ġo side road, l-ewwel reazzjoni tiegħek hija li tafas il-clutch u l-brake. Għandek xejn. Ġifieri iva, trid tidraħ daqsxejn. Adrian, fuq parts, tantiċipa li ħadd tkun problema li ssib dawk ir-replacement parts li hemm bżonn? Le. Waħda mill-vantaġġi tal-Harleys huwa li tant hawn dilettanti tal-Harleys illi naf kważi ċertezza assoluta li dak li ħajkolli bżonn ħansibu. Ġifieri u laqqas għandi għalfej naħseb minn ħafna qabel. 3 ġimgħat qabel, 4 ġimgħat qabel, għax dak li nordna llum naf li f'4 tiem ħajkun qiegħed għandi. Ġifieri aħna naħdmu fuq u jekk ħansib xi ħaġa li għandi bżonn, I'm going to order it as we go. Mhux se noqgħod nistokkja ngħid għall-lista jkun. Aħna ngħidulu ċaw, da ħajmur fil-workshop tiegħek u l-ewwel darba li ħajerġgħu jintaqgħu magħna telespettaturi x'inkunu qed nagħmlu fil-fatt. Qegħdin inżarmawh, ħankunu qegħdin nżarmaw il-sheet metal minn fuq u naqlaw il-magna minn posta, il-primary, il-gearbox, nagħmluh biċċiet.
Mela, ibqgħu seguna ħalli taraw dan il-proċess interessanti immens ta' restawr ta' Harley Davidson.